Festa pubblika, ħafna jażlu li jqattaw jedew f'xi ħaġa li tihom serħan u mistrieħ. Min jażel iqatta ftit ħin għall-kwiet mal-familja qalb il-ħdura, min imur jiekol ikla tajba u min isib jedda f'xi passatemp li matul il-ġimgħa tax-xogħol forsi ftit isib ċans għalih. Fost il-ħafna passatempi hemm dak tal-muturi, passatemp li ħafna jqattawh fil-kumpanija ta' xulxin hekk kif inġabru għal xi mawra mat-toroq ta' pajjiżna fis-sfond ta' temp mill-isbaħ. Fil-fatt, fil-festa tal-Konġizzjoni, il-ġimgħa filgħodu, aktar minn 200 biker minn madwar pajjiżna ħadfu l-opportunità sabiex jinġabru flimkien u jiterqu t-toroq Maltin, dan bħala parti mill-On the Road Charity Ride. Qudiem il-kumpless One inġabru 20 ta' muturi u s-sidien appassjonati tagħhom. Tkellimna ma' Pier Bosch, l-organizzatur ta' din iċ-Charity Ride, li spjega l-għana ħari warajha. L-attività tal-lum hija biex niġbru fondi għall-annimali abbandonati min itina donazzjoni. Ovvjament aħna se ngħinu minnu l-aktar fil-bżonn. Ovvjament aħna dejjem nagħtu vouchers u mediċina qatt ma nagħtu flus. Imma ngħid grazzi kbira lil bikers, il-konkurrenza hija qawwija ħafna, inna ma nagħmluha snin kbar u din mhux se tkun tal-aħħar. Ma kienx jonqos ukoll nitkellmu ma' xi wħud mill-parteċipanti li jażlu jqattaw din l-għodwa fil-kumpanija ta' xulxin imdawri b'muturi ta' kull għamla u stil. Meta konna f'xi ħaġa hekk għal nobbliw nintaqgħu nipprovaw norganizzaw, nibsu l-okkażjoni u niġbru kemm jista' jkun fondi bħalma jagħmlu l-bikers żejja kullum kien mad-dinja kollha. Ifma li tkun biker hija passjoni, issa li nintaqgħu nhar ta' ħadd apparti ir-rajd normali li nagħmlu. Il-ħaġa li nkunu qegħdin ngħidu xi ħaġa jew xi filantropika jew f'dan il-każ tal-lum għall-annimali abbandonati m'hawnx isbaħ minnha. Bħala Skal Bikers Malta krejajnih bħala SMC, Social Motorcycle Club, l-iskop warajh dan lan kien illi ngħinu dawn l-qdiet filantropiċi u qegħdin nilħuqu lantana anke aħna ġieli organizzajna taħt NGOs u dejjem nilħuqu lantana bniedem bħal Pier ma tistax ma tgħinux għax barra li jħodlok rasek biex tgħinu. Bniedem li jiġbdak ħafna Pier u ħabib tiegħi kbir u allura kif iċempilli jew jgħidli isibni mill-ewwel hemmhekk ta' quddiem bil-klabb bil-sħabi jew bil-brothers miegħi. Attendit ukoll għal din l-attività Ban Nobli s-Segretarju Parlamentari għad-Drittijiet tal-Annimali Alisha Buġejja Sajd, fl-istess jum li tellet ukoll festa annimali bid-destinazzjoni finali tal-bikers tkun il-Park Nazzjonali ta' Taqali. Dan l-avveniment tal-opportunità wkoll sabiex min jattendi jagħmel pass kuraġġuż u jadotta annimal fosthom klieb u qtates li sfaw abbandonati u li bħalissa jinsabu fatta santwarji lokali. Nixtieq anke nirringrazzja l-organizzaturi kollha fosthom anke il-200 biker, fuq minn 200 biker illi ġew magħna llum sabiex anke jagħmlu fundraising u aħna bħala Ministeru bħala turija ta' ringrazzjament se nkunu qegħdin nirdupjaw din is-somma biex propju ngħinu lill-NGOs u santwarji differenti illi jieħdu ħsieb annimali abbandonati.